Tikber il-konfużjoni dwar il-pjan li kellu jirrappreżenta pajjiżna l-Unjoni Ewropea l-irkupru ekonomiku bil-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana jikkontradixxi dak li qal il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Schembri u jikkonferma li l-Gvern għadu ma ppreżentax dan il-pjan. Deadline kien sa 30 April, ġifieri intom ma ppreżentajtuhx? Mela, f'dak li għandu x'jaqsam deadline kien deadline li l-Kummissjoni da tissuġġerixxi b'daqshekk ma jfissirx li x-xogħol ma xax. Hemm numru ta' pajjiżi oħra wkoll illi għadhom għaddejn f'dak. Huma l-pajjiżi l-oħrajn. Ara li nista' ngħidlek illi kull ma ppreżentaw jekk minister żball xi 5-6 b'kollox. Il-ġimgħa iżda Silvio Schembri għalinna totalment l-oppost. Il-proposti tal-Grupp Ekonomiku tagħna diġà lesti fil-fatt hemm ukoll preżentati. Fil-waqt li għalinna għal darba darbtejn li d-deadline ma kienx deadline, meta saqsejnieh min kien responsabbli li jħejji dan ir-rapport, il-Ministru Clyde Caruana ma ħasibiex darbtejn biex jitfal il-Stefan Zrinzo Azzopardi f'bir ta' Skiken. Ara, aktar mill-li wieħed joqgħod jisħaq u jdur ma' 30 ta' April, il-kwistjonija hemm ix-xogħol sar u jrid jiġi preżenti. Però min kien responsabbli bħala xi ħadd politiku biex niftehmu min kien? Ir-responsabilità hemmhekk taqa' taħt l-uffiċċju li huwa li għandu x'jaqsam mal-affarijiet tal-Unjoni Ewropea, ġifieri li huwa mmexxi mis-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi. Huma ħafna li qed jistennew li minn fondi Ewropej, partikolarment fil-mument daqstan delikat li qed ngħixu fih, tingħata aktar għajnuna min-naħa tal-Gvern dan biex wara kollox il-poplu jibda jirkupra mill-impatt tal-Covid. Madankollu jidher li l-Gvern ftit li xejn ifittex li jistinka biex bħala nazzjon nieħdu kemm jista' jkun fondi Ewropej u baqa' jkaxkar saqajh meta suppost għandu pjan li ilu lest. Net News jista' jikkonferma wkoll li lanqas il-korpi kostitwiti kienu għadhom ma ġewx ikkonsultati fuq dan il-pjan għall-irkupru ekonomiku. B'kuntrast pajjiżi bħall-Italja diġà approvaw dan il-pjan u għaddew mill-Parlament.